Il-Belt Valletta intliet kollha kuluri bil-bnadar tal-Pride Week, hekk kif fl-4 ta' nofsinhar bdiet il-Pride March li hija meqjusa bħala l-qofol tal-Pride Week. Din fl-okkażjoni ta' ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet u ċelebrazzjonijiet, messaġġi favur l-ugwaljanza fis-soċjetà, partikolarment għal persuni fil-komunità LGBTIQ+. Mixja li għalih attendew diversi persuni, fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, li kien akkumpanjat minn deputati, kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u anke uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-ħin li qattaw hemm huma ltaqgħu tkellmu ma' ħafna minn dawk preżenti. Net News ukoll tkellem ma' wħud li attendew għal din il-parata li spjegawna għaliex ħassu l-bżonn li jieħdu sehem f'din il-mixja. Today is a celebration of diversity. It's a wonderful day to celebrate equality, the diversity of all the people that live here, and it's a great day in the sunshine to come and enjoy yourself. Naċċettaw il-kulħadd kif inhu u equality ġifieri jekk il-gvern jista' jagħmel għalina, ġifieri that's a positive sign għalija. We're moving forward as a country. Jiena li nixtieq ngħid li kulħadd huwa l-istess fid-dinja nirrispettaw il-xulxin. You don't have to hide yourself, proud to be gay, lesbian, trans, doesn't matter, love is love. Esperienza sabiħa. Tiġi tara niesek kif irħu qegħdin kollha flimkien. Esperjenza sabiħa. L-għan ta' din il-mixja hu biex jiġu mfakra drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ u li kulħadd għandu dritt li jiġi meqjus indaqs. Mixja li tiċċelebra l-kuraġġ tan-nies li esprimew ruħhom fil-komunità fil-waqt li tinkoraġġixxi nies li għadhom beżana juru l-individwalità vera tagħhom. Din il-Pride March twassal ukoll diversi messaġġi dwar kif is-soċjetà għandha tkun aktar miftuħa biex tilqa' nies b'orjentazzjoni sesswali u karatteristiċi ta' ġenur differenti u biex l-individwu ma jkunx beżan biex juri l-individwalità tiegħu fost oħrajn. L-ewwel ta' Settembru tal-2017 kien l-ewwel jum li fih koppji tal-istess sess setgħu jiżżewġu b'mod ċivili f'Malta. Malta kienet saret il-25 pajjiż fid-dinja u l-15 fl-Ewropa li introduċiet din it-tip ta' liġi. Il-Pride Week tispiċċa l-ħadd wara nofsinhar, pool party ġewwa l-Area Complex.